Malta u l-Ghana firmaw numru ta' ftemijiet ta' kooperazzjoni li permezz tagħhom ser tkompli tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-kooperazzjoni ser issir fis-setturi tas-sajt, iż-żgħażagħ u anke l-isport. Waqt li firmar ta' dawn il-ftemijiet, il-Ministru għall-Affarijiet Barranini Ian Borg kellu l-opportunità li jispjega fid-dettall il-prijoritajiet ta' Malta bħala membru tal-Kunsill għas-Sigurtà ta' Nazzjonijiet Magħquda. Kif aħna bħala membru tal-Unjoni Ewropea nistgħu nkomplu ngħinu lill-kontinent Afrikan u allura nkunu dak il-pont bejn l-Afrika u l-Ewropa ħalli ninvestu iżjed. Mhux kwistjoni ta' frontieri biss, imma kif nistgħu ngħinu ħalli titkabbar l-ekonomija, jinħolqu l-impjiegi u l-Afrikani jibqgħu jaħdmu u jkollhom kwalità ta' ħajja ġewwa l-Afrika stess. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Ghana Shirley Ayokor Bocewi qalet li dan juri l-impenn taż-żewġ pajjiżi. Hija saħqet li tħares il-qudiem biex dawn il-ftemijiet jibdew jiġu fis-seħħ u jibbenefikaw iż-żewġ popli waqt li ringrazzjat lill-Gvern Malti għall-għajnuna tiegħu waqt il-pandemija. Il-Ministru Borg kellu wkoll laqgħa mal-Ministru għall-Kummerċ tal-Ghana Michael Bafi. U spjega li l-Ghana hija pajjiż ta' priorità fejn jidħol il-kummerċ għal kumpaniji Maltin u Għawċin, tant li diġà hemm madwar 24 kumpanija li qed tisporta lejn dan il-pajjiż, medja ta' 28 miljun euro. Il-Ministru Borg kellu wkoll laqgħa mal-Ambaxxatur tal-Unjoni Ewropea għal Ghana fejn ġew diskussi relazzjonijiet bejn l-Unjoni u dan il-pajjiż.